B'investiment ta' 700,000 euro ċirreġenerat il-Housing Estate Ħaż-Żabbar li minnu qed jibbenefikaw 110 familji li jammontaw għal kwart tal-popolazzjoni tal-belt Żabbarija. Fost ix-xogħlijiet li saru fuq dan il-proġett hemm it-tisbiħ tal-faċċati, manutenzjoni tal-bjut u xogħlijiet fil-komun ta' 10 Blokok. Madal l-istazzjoni il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Roderick Galdes spjega kif dan il-proġett se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn ir-residenti. Mhux biss din iż-żona ġiet riġenerata, imma tajni wkoll ħajja mill-ġdid biex anke r-residenti jingħataw dik l-imbuttatura ħalli fl-ambjent li qegħdin jgħixu f'ambjent san u anke iktar modern. Min-naħa tagħna wkoll dan l-impenser jibqa' dejja għaliex għandna obbligu li dak li ħallewna mis-sirietna postijiet li jintużaw għal skop soċjali rridu neħdu ssiebhom u anke intawlu l-ħajja tagħhom. Il-Ministru Galdes spjegaw koll li sal-aħħar tas-sena aktar minn 500 familja se jkunu jibbenefikaw minn investiment ta' 2,600,000 euro għal ġenerazzjoni ta' 46 blokka ta' housing soċjali madwar il-pajjiż. Min-naħa tiegħu is-sindku ta' Ħaż-Żabbar Jorge Grek spjega li dan il-proġett ilu mistenni minn dawn il-familji e kif għal snin twal dawn il-blokok tħallew fl-istat ta' telqa. Grek tenna li fuq talba tal-kunsill u r-residenti, kull blokka ġiet miżbuha b'kuluri differenti biex hekk jingħataw identità u dehra sabiħa.